Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? Jien Sister Teresa, nsellim lakun il-ekar program ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna l-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ninġabru eżis semija ngħidu flimkien din it-talba sabiħa. Alla ta' mħabba bla qies intwett is-saltna tiegħek li ċkejknin u lumli, enna nimxu fi triq tal-fiduċa li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Ekku nkomplu nimxu fuq il-passi hekk ta' din il-qaddisa, naraw x'tixtieq tallimna hekk hija din li sabet it-triq ċkejkna li twassal għal-Qdusija. Ek li tintefa bħal tifel żgħir fiħdan missieru tgħidilna u tagħmel biss ix-xewqa tiegħu u tistenna kollox minn għandu hekk minn għand dan il-missier fiduċja u telqa sħiħa. U hekk qed tagħmel anki qed tistenna fiduċja sħiħa minn għand Alla li jaqlalha l-grazzja qed titħabat ħafna biex tidħol ekku karmelitana ta' 15-il sena. U id-darba l-oħra ħallejnija f'pellegrinaġġ għamlet il-vjaġġ tagħha marret ekku Pariġi, inxteħtet hekk f'riġlejn il-Madonna tal-Vittorji u sankomplu naraw l-iskop li marret dan kien biex tagħmel l-udjenza mal-Papa, imma x-xewqa kienet li tipprova anki issaqsi lill-Papa itijiex dan il-permess. Sa tgħidilna tkompli tikteb. Tlabt minn qalbi wkoll il-Sitna tal-Vittorja x'kienet qiegħda ħdejha li tbiegħet minni dak kollu li seta' jtabba s-safa tiegħi. Fimt li fi vjaġġ bħal dan fl-Italja stajt niltaqa' ma' ħafna ħwejjeġ li setgħu jaslu biex iħawduni l-aktar minħabba li ma kelli ebda ħiel ta' ħażen u għalhekk bħal bżajt li nsirna fbih. Kont għadni isimha wara seta' jkun ma għaddejtx mill-esperjenza li kollox u safi għal minu safi. U li r-ruħ sempliċi u sewwa ma tara ħażin f'xejn la darba fil-fatt il-ħażen ma jeżistix li fil-qalbi mħassra tajti u mhux fil-ħwejjeġ li ma jħossux. Tlabt ukoll il San Giusepp sabiex jassess fuqi. Sa minn tfuliti kelli devozzjoni lejh li kienet imħalta ma' mħabbti għall-Verġni mbirka. Kuljum kont ngħid it-talba, o San Giusepp missier u protettur tal-Verġni. Għalhekk kien mingħajr biża' li bdejt dan il-vjaġġ twil tajti la darba kont imħarsa hekk tajjeb, delli li ma setax ikun li jkolli xi biża'.
Wara li ġejna konsagrati lil qalb imqazza f'xi bażilika ta' Montmartre jtajt, tlaqna minn Pariġi fis-7 ta' filgħodu u malajr sirna nafu lil dawk li kien hemm fil-vjaġġ magħna. Jien hekk mistħija li s-soltu bil-kemm kont nazzarda ngħid kelma sibt li kont ħilsa għal kollox minn dan id-difett li kien ifixkilni. Bistaġib kbir tiegħi bdejt nitkellem b'mod ħieles man-nies tas-soċjetà għolja mas-saċerdoti u saħansitra mal-isqof. Derli li kont qisni għex dejjem f'dak l-ambjent. Naħseb li kont maħbuba ħafna minn kulħadd. U l-papà kien jidher gburi miż-żewġ uliedu minna u minn ċelin. Iżda jekk hu kien gburi bina, aħna konna wkoll gburin bih fl-istess qies għax fost il-pellegrini kollha ma kien hemm ebda raġel isbaħ u aktar dinjetuż mill-Ażiż re tiegħi, tgħid il-missiera. Kien iħobb ikun ħdejn ċelin u ħdejja. Ta' sikwiet meta ma konniex inkunu fil-karozzella u jien kont intbiegħed xi ftit minnu kien jgħajjatli sabiex nagħtih drjaj kif konna nagħmlu fl-iżjeb. Monsignor Reverend kien jeżamina bir-reqqa dak kollu li konna nagħmlu u stajt narah jagħmel dan mill-bogħod waqt l-ikel meta ma kontx inkun qudiemu kien jara kif ibaxxi rasu biex ikun jista' jarani u jisma' dak li kont inkun qiegħda ngħid bla dubju ta' xejn li tisir jafni ħalli jara jekk kellix ta' bilħaq il-ħila li nkun karmelitana. Naħseb li ħar riżultat tajjeb minn dan l-eżami li għamel għax fl-aħħar tal-vjaġġ der li beda jħares lejja b'mod tajjeb ħafna. Iżda f'Ruma xejn ma kien qiegħed iżomm miegħi kif sejra ngħid iktar il-qudiem. Qabel ma wasalna fil-Belt Eterna, il-għan tal-pellegrinaġġ tagħna, stajna nikkontemplaw ħafna leġubijiet. L-ewwel kien hemm l-Iżvizzera bil-qċaċet tal-muntanji tagħha u jintilfu fi sħab bil-kastelli ħelwin tagħha li joħorġu jġelbinu b'elf mod divers u l-widien profondi mimlijin għal kollox bis-siġar tal-felċi ġiganteski u dawn jagħtu fl-aħmar tal-ġummar madri għażiża tiegħi li ma ġiet nislu fruħi dawn il-ħwejjeġ sbieħ tal-ħolqien mxerdin b'mod ekkotran. Kif ollewna lejn dak li joġbu jferreġ dawn l-operi ekbar f'post ta' eżilju li m'għandux idum li f'jum wieħed. Lanqas kelli għajnejn biżżejjed sabiex nara kollox bil-wifqa nittawwal mit-tieqa kważi kont naqta' nifsi xtaqt inkun fuq żewġ naħat tal-vagun għax meta kont inħares lejn in-naħa l-oħra kont nara pajsaġġi li saħruk u diversi għal kollox minn dawk li kien hemm qudiemna. Xi drabi sibna ruħna fil-quċċata ta' xi muntanja u taħt riġlejna kien hemm irdumijiet li għajnejna ma setgħux iwasslu sal-qiegħ tagħhom. Kienu qishom iridu jibilgħuna ftit aktar il-qudiem għaddejna minn raħal żgħir li jaxqek bidwejriet ħelwin tiegħu u bil-kampnar li fuqu kien bħal imewweġ ħafif xi sħab bajdani. U aktar il-lejn fil-bogħod għadira kbira tlellex bl-aħħar raġġi tax-xemx bl-ilmijiet kalmi tagħha li ħaltu l-lewn kaħlani tagħhom mal-ħmura ta' nżul ix-xemx. Dan kollu ġibilna quddiem għajnejna msaħra tagħna l-aktar dera poetika u ta' għaxqa li wieħed jista' jara. Kollox kien tagħmel kopola furek u tfaħħar lill-Alla. U f'xifel l-orizzonti wiesa deru l-muntanji li l-linji mhux ċari tagħhom kienu jaħarbu lill-għajnejna li kieku l-ċaċet tagħhom miksija bil-borra u li x-xemx kienet tagħmel jidhru ma żidux is-seħer tal-għadira sabiħa li kienet għaxqitna qed tgħid. Tkompli tikteb meta rajt quddiem għajnejja dawn il-ħwejjeġ sbieħ
tnislu fruħi ħsibijiet profondi. Derli li diġà kont qiegħda nifhem il-kobor ta' Alla u l-eġubijiet tas-sema. Il-ħajja reliġjuża daret li hekk kif inhi bis-sottomissjonijiet tagħha u s-sagrifiċċji żgħar magħmula fid-dell. Fimt kemm kienet ħaġa ħafifa li taqa' fuqek innifsek, li tinsa l-għan għoli tal-vokazzjoni tiegħek u għedt li l-nifsi aktar tard fis-sija tal-prova. Meta priġuniera fil-Karmelu ma nkunx nista' nikkontemplah li f'biċċa żgħira biss mill-kwikeb tas-sema. Niftakar f'dan li qiegħda nara illum. Dawn il-ħsibijiet iqawwuli qalbi u ninsa bil-ħeffa dawk il-ħwejjeġ imsejkna li jmissu lili billi niftakar fil-kobor u s-seta ta' Alla li lilu waħdu irrid inħobb u hekk ma jkollix ix-xorti ħażina li nintrabad ma' ftit tiben wara li qalbi jkun tnissel fiha dak li Ġesu lesta għal dawk li jħobbuh. Wara li staġib bis-seta ta' Alla l-imbierek, stajt nistaġeb ukoll bis-seta li jogħġbu jagħti lill-ħlejjaq tiegħu. L-ewwel belt li żorna fl-Italja kienet Milan. Żorna u rajna sewwa f'kull naħa tiegħu il-katedral ta' din il-belt, kollu rħam abjad u batte kbir ta' stwatwi li setgħu jiffurmaw poplu sħiħ. ċelinu jien ma bżajna minn xejn u konna dejjem minn ta' quddiem eżatt wara l-isqof biex naraw kull ma kellu x'jaqsam mar-relikwi tal-qaddisi u nisimgħu kull tifsir li beda jingħatalna. Hekk waqt li l-isqof kien qiegħed joffri s-sagrifiċċju tal-Quddisa fuq il-qabar ta' San Karlu flimkien mal-Papa konna wara l-artal brasna tistrieħ fuq l-urna li kellha fiha il-ġisem tal-qaddis liebes l-ilbies pontifikali. U kullimkien hekk ġara bejn barra f'dawk il-postijiet li kien jeħtieġ li tixxabbat biex titla' fihom. Hekk li d-dinjità tal-isqof ma ħallitux jagħmel dan, għax aħna f'dawn l-okkażjonijiet konna nafu nitbedu mill-eċċellenza tiegħu. Waqt li ħallejna warajna lil dawk in-nies beżżija tas-soċjetà għolja jattu wiċċhom bidejhom wara li konna tlajna l-ewwel turretti li jinkurunaw il-katedral, aħna mxejna wara l-Pellegrini li kienu l-aktar qalbina u wasalna sal-quċċata tal-aħħar kampanar tar-rħam minn fejn kellna l-gost li narawh taħt riġlejna il-belt ta' Milan. Hekk li n-nies ta' din il-belt minn hemm fuq kienu qishom ħafna nemel żgħar. Meta nżilna minn dan il-pedestal tagħna bdejna d-dawrin tagħna bil-karozzella li kellu jdum xahar sħiħ. Żgur li tajt xewqti għal dejjem li noqgħod indur bla ma nitħabat. Iċ-ċimiterju ħallina mistaġba aktar mill-katedral. Dawk l-istatwi kollha ta' raħam abjad li l-iskarpell ta' xi ġenju qisu tom il-ħajja huma mqiegħda fuq l-art mifruxa sew tal-mejtin bħal daqsxejn kif ġiġi, ħaġa li lili żidet lis-seħer tal-post. Wieħed bħal jiġi ttentat li jfarraġ lil dawn il-personaġġi tal-immaġinazzjoni li kienu madwarna x'tant kienu żbili jisom kienu ta' veru qed tgħidilna. L-espressjoni tagħhom hija hekk reali, in-niket tagħhom hekk kalm u rassenjat li wieħed ma jistax ma jarafx il-ħsibijiet immortali li żgur imlew il-qlub tal-artisti meta ħadmu dawn il-kapolavuri tagħhom. Hawn kont tara tifla żgħira titfa' l-fjuri fuq il-qabar tal-ġenituri tagħha u l-irħam qisu tilef it-toqol tiegħu waqt li l-petali ħfief dew jiżolqu minn bejn is-swaba taċ-ċkejkna u r-riħ kien qiegħed ixerridhom.
kif kienu kol bħali tajjar il-velu ħafif tan-nisa romol u z-zigarelli li kienu jżejnu ix-xar ta' tfal bniet. Il-papà ħassu msaħħar daqsna. Fl-Iżvizzera kien ħassu għajjien missa li kien reġa' der ferħan beda jitenna bid-dera sabiħa li stajna nikkontemplaw. Ir-ruħ tal-artista tiegħu kienet tidher ukoll fl-espressjonijiet ta' fidi u ta' staġib li kienu jixelu lil wiċċu. Wieħed ċieħ Franċiż li bla dubju ma kellux ruħ poetika bħal din ħares lejna minn taħt il-għajn u barja ta' tmaqdir bħalli kieku mnikket għax ma setax jaqsam magħna l-istaġib tagħna qal għax entużjażmu għandhom dawn il-Franċiżi. Naħseb li dan l-imsejken kien jaqbillu li kellu baqa' f'daru għax ma kien jidher jieħu gost b'xejn fil-vjaġġ. Ta' sekwiet kien ikun qrib tagħna u ħlief dgemgim ma kienx joħroġ minn fommu. Kien igerger mill-vetturi, il-lukandi, in-nies, l-bliet, fi ftit kliem minn kollox. Il-papà bil-qalb kbira tiegħu tas-soltu beda jagħmel minn kollox biex ifarġu billi joffrilu postu. Missieri kien isibruhu tajjeb kullum kien għax il-karattru tiegħu kien ta' bilħaq il-maqlub ta' dan l-ieħor qrib tiegħu li xejn ma seta' iferħu. Kemm rajna bnedmin diversi u xi studju ta' min jagħti każ tiegħu sewwa toffri d-dinja meta dalwaqt tkun se tħalliha warajk. Fil-belt ta' Venezja ix-xena nbidlet għal kollox. Minflok il-ħsejjes tal-ibliet il-kbar f'nofs il-ħemda tagħha ma kienx jinstema' ħlief il-għajjat tal-gondolieri u l-ħoss tal-ilmijiet imqanqla bl-imqadef tagħhom. Venezja għandha s-seħer tagħha, imma jiena nsiba mimlija dwejjaq. Il-palazz tad-Dogi huwa ta' ġmiel kbir imma jġiblek id-dwejjaq ukoll b'dawk is-swali kbar tiegħu li jifirxu quddiem għajnejk debb, injam, irħam, l-aktar fin u pitturi tal-aqwa artisti. Minn żmien ilu il-ħnejjiet tagħhom ma baqgħux idamdmu bil-leħen tal-gvernaturi li jagħtu s-sentenza ta' ħajja jew mewt fis-swali li għaddej minnhom. Issa lanqas għadhom isofru hemm il-priġunieri li darba d-Dogi kienu jgħalqu f'dawk il-ħabsijiet u ċelel taħt l-art. Meta konna qegħdin inżuru dawn il-ħabsijiet tat-twerwir, stħajjiltni qiegħda fi żmien il-martri u xtaqt nibqa' hemm biex inkun nixbahom. Iżda malaj kellna noħorġu minn hemm sabiex ngħaddu minn fuq il-pont tas-sospiri. Msejjaħ hekk minħabba tnejjiet ta' faraġġ li kien joħroġ minn fom l-kundannati meta kienu jaraw li kienu ħelsu minn dawk il-għerrin tal-waħx ta' taħt l-art għax kienu jażlu aktar il-mewt minnhom. Wara Venezja morna Padova fej tajna qima lill-ilsien ta' Sant'Antnin. Bad bqajna sejrin Bologna fej rajna lil Santa Katarina li għandha stampata il-bewża tal-Bambin Ġesu. Hemm ta' bilħaq ħafna rqaqat oħra li kien ta' min jagħti każhom li nista' ngħid fuq kull belt u fuq 1000 ġrajja żgħira partikolari li seħħet matul il-vjaġġ tagħna. Imma se nikteb biss qed tgħid l-uħta dwar il-ġrajiet ewlenin. Kien bil-feħ li tlaq minn Bologna li saret li belt li ma stajtx niflaħ għalija minħabba l-istudenti li kienet mimlija bihom u li kienu joqogħdu f'ringieli twal fil-ġnub ta' triqat meta kien ikollna x-xorti ħażina li ngħaddu bil-mixi minnhom, fuq kollox minħabba l-avventura żgħira li kelli ma' wieħed minnhom. Tassew ħassejtni ħinja li naqbad it-triq għal Loreto. Ma nistaġibx li l-Verġni Mbirka għażlet dak il-post biex tieħu fih id-dar imbirka tagħha. Il-paċi, il-għena u l-faqar isaltnu fuq kull ma hemm
Kollox huwa sempliċi u primittiv bin-nisa li għadhom jilbsu l-ilbies Taljan sabiħ tagħhom u ma mxewx bħal dawk ta' bliet oħra li daħlu l-moda ta' Pariġi. Fi ftit kliem Loreto saħritni. X'naqbad ngħid fuq id-dar qaddisa. Kemm kien profond dak li ħassejt fija meta sibt ruħi taħt l-istess saqaf tal-familja mqazza waqt li bdejt nikkontempla il-ħitan li fuqhom Ġesu kien jitfa' l-ħarsa divina tiegħu u mxejt fuq l-art li San Giuseppe kien xarrab bil-għaraq tiegħu fejn Marija kienet iġġoll lil Ġesu fuq diraja wara li kienet ġarritu fil-ġuf verġinali tagħha. Rajt il-kamra żgħira li fiha l-anġlu kien niżel quddiem il-Verġni mbirka. Għedt il-kuruna tar-rużarju tiegħi fl-iskutella ta' Ġesu Bambi. X'tifkiriet li jsaħruni huma dawn. Imma l-akbar faraġġ tagħna kien li nilqgħu fina lil Ġesu innifsu f'din id-dar tiegħu u li nkunu it-tempju ħaj tiegħu propju f'dak il-post li hu kien taħġieħ bil-persuna qaddisa tiegħu. Bħalma jadrawha fl-Italja, il-pissidi li bis-sagrament jinżamm f'kull knisja fuq art tal-wieħed. U hemm biss jista' wieħed jersaq jitqarben. Dan l-artal kien fil-Bażilika stess, fejn tinsab id-dar qaddisa magħluqa bħal djamant prezzjuż f'kaxxetta ta' rħam abjad. Imma dan ma kienx xena biżżejjed għalina. Kien fid-djamanti stess u mhux fil-kaxxetta li ridna nagħmlu t-qarbina tagħna. Il-Papa bil-ħlewa tiegħu tas-soltu għamel bħall-oħrajn. Imma ċelin u jien morna nsibu s-saċerdot li kien magħna kullum kien u li propju dak il-ħin kien qiegħed iħejji biex bi privileġġ speċjali jiċċelebra l-qudiesa fid-dar qaddisa. U talab żewġ ostji żgħar li qiegħed fuq il-patena mal-waħda kbira tiegħu. U inti fehm, madra Ażiża tiegħi, kemm kienet kbira l-għaxqa tagħna li għamilna t-tnejn kemm aħna jien u ċelin. It-qarbina tagħna f'din id-dar imbirka. Kien għena tas-sema kbir illi l-kliem ma jistax ifissru. X'għad ikun mela meta nsiru ħaġa waħda fil-amara dejjema tas-Sultan tas-sema. Dejjem iddawwar kollox għall-ispiritwalità. Imbagħad naraw li l-għena tagħna ikun bla tmiem. Ma jkunx hemm aktar id-dwejjaq tal-firda u biex ikollna xi tifkira ma jkunx jeħtieġ li noborxu bil-moħbi għax hekk jagħmlu ċeli, noborxu bil-moħbi l-ħitan imqazza bil-preżenza divina għax id-dar tiegħu tkun tagħna għaddej tal-ġenna di għal dejjem ta' dejjem. U ma jridx jagħtina d-dar ta' din l-art huwa ħini li jurilna biex jagħmilna nħobbu l-faqar u l-ħajja moħbija. Imma dak li ħejja għalina huwa palazz glorjuż tiegħu. Aħna sejrin f'palazz glorjuż eżis semmija qed tgħidilna. Araw xi tbatija qed tgħaddimilna jekk aħna noffru tbatija u nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħu. Għandna mħejji palazz glorjuż. Fejn ma għadx naraw aktar moħbi taħt id-dera ta' tifel jew ta' xi ostja bajda, imma narawh hekk kif inhu bis-seb tiegħu bla qis. Iżda tibda issa tgħidilna issa huwa dwar Ruma li baqa' li nitkellem, Ruma li kienet il-għan tal-vjaġġ tagħna, hemm fejn kont nemmen li kont sejra nsib il-faraġġ tiegħi u sibt is-salib. Tajt, wasalna matul il-lejl u kunna l-kol reqdin. Malaj ġejna mqajmin mill-impjegati tal-istazzjon li bdew jgħidu Ruma, Ruma. Le, din ma kienx ħolma, kont Ruma. L-ewwel jum għaddejnieh barra l-ħitan tal-belt
u forsi dan kien il-jum tal-akbar għaxqa għax il-monumenti żammew is-siġil tagħhom tal-qedem waqt li fiċ-ċentru tal-belt wieħed sata' jemmen li kien jinsab Pariġi meta jara l-kobor tal-lukandi u tal-ħwienet. Din id-dawra fil-kampanja Rumana ħallit li tifkira tassew ħelma. Mhux se nitkellem fuq postijiet li żorna, u laqasin biex nkopri nitkellem fuq il-postijiet li żaret din il-qaddisa is-semmija għax il-ħin għamel tiegħu. Jinkomplu darba oħra jekk Alla jrid nixtieq insellimlek, nirringrazzjak li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa